L-entużjażmu huwa kbir ħafna u l-mandat jidher li huwa ċar mill-kunsillieri li mill-ġdid se jagħtu aktar saħħa u kuraġġ biex inkompli nibni fuq dak li bdejt. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'intervista li kellu fuq Net Television il-ħadd filgħodu fejn kompla jispjega kif ftit jiem qabel jiġi konfermat kap tal-Partit Nazzjonalista l-entużjażmu huwa enormi u x-xhieda ta' dan huma anke l-kummenti pożittivi li qed jirċievi mingħand il-poplu. Hemm entużjażmu pożittiv u ħafna nies jgħidulek l-importanti nkomplu għaddejjin b'dan l-istess ritmu li qbadna dal-aħħar xhur sabiex jekk Alla jrid ftit snin oħra kif ikollna test elettorali ieħor inkunu f'pożizzjoni ħafna iktar b'saħħitha milli qatt konna. Alex Borg tkellem dwar intervista li xandret il-ħadd fejn il-Prim Ministru tax-xifhem illi l-poplu kollu għandu l-kapriċċi illi qabel ma kienx jaffordihom fosthom illi kollu dajsa. B'Alex Borg jispjega li huwa inkwetanti li l-mexxejja ta' pajjiżna ma jarfux ir-realtà tal-poplu hekk kif hawn min lanqas sal-aħħar tax-xahar ma jlaħħaq bil-paga. Fl-aħħar mill-aħħar nhar pajjiż illi kulħadd ikun jista' jgħix ħajja deċenti u ħajja konda, però sfortunatament il-mod ta' kif tkellem il-Prim Ministru dal-għodu, turik kemm hu magħtuf mir-realtà. Turik kemm mhuwiex forsi konxu bir-realtajiet li hemm barra. Iġifieri, meta tal-għodu x'in smajt il-Prim Ministru jgħid li n-nies qed jaffordjaw, bdejt nistaqsi l-nifsi, ma il-Prim Ministru qed jgħix ġo Malta li ngħixu aħna ġo fiha. Għaliex jiena illi l-ħin kollu u anke deputati u m'għandix dubju li anke ministri li jkunu hemm barra jiltaqgħu mal-familji. Iltaqa' ma' ħafna familji jgħiduli li l-paga qed tispiċċa qabel l-aħħar tax-xahar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista anke esprima s-sodisfazzjon u l-apprezzament tiegħu għal fondi li nġabru fl-aħħar ta' din il-ġimgħa waqt il-maratona ġbir ta' fondi għall Partit Nazzjonalista u li se jintużaw biex tissaħħaħ il-midja tal-Partit Nazzjonalista. F'din l-intervista Alex Borg indirizza wkoll numru ta' sitwazzjonijiet li ltaqa' magħhom il-poplu Malti Wawċi matul din il-ġimgħa. Fil-fatt tkellem dwar ix-xogħol li sar f'Malsarforn u anke fuq il-parkeġġ ta' Marsa Skala u kif il-Gvern farfar totalment mir-responsabbiltà dan minkejja li l-flus li ntużaw kienu tal-poplu Malti Wawċi. Din hija r-realtà tal-Gvern preżenti. Gvern bla pjan, bla koordinazzjoni u bla kontabilità. U nixtieq biex ngħidlek il-verità inkun naf, u naħseb anke l-poplu barra għandu id-dritt ikun jaf min se jġorri responsabilità ta' dak li ġara f'Marsa Skala u f'Marsalforn Għawdex. U aktar minn hekk ukoll min awtorizza x-xogħol għax l-aħħar minn aħħar dawn kien hemm ħaddiema tal-Gvern. Iġifieri xi ħadd awtorizzhom ma naħsibx li marru minn jeddhom dawn jagħmlu dax-xogħol u ħadd ma tomordni. Madana kollu Alex Borg kien mistoqsi dwar iċ-ċifri li ħarġu fil-Parlament ta' Malta fejn kien ikkonfermat li fil-leġislatura li għaddiet il-Gvern ma weġibx aktar minn 1000 mistoqsija parlamentari fejn spjega li fil-waqt li l-Oppożizzjoni għandha dmir li tistaqsi mistoqsijiet li jwassal il-poplu, il-membri fil-Gvern tant ieħor għandhom ir-responsabbiltà li jwieġbu. Aħna din nistaqsu bħala deputati fil-sem in-nies mhux għal xi kapriċċ u il-mistoqsijiet parlamentari huma għodda essenzjali tal-iskrutinju demokratiku. Fl-aħħar mill-aħħar fuq it-trasparenza, fuq l-accountability dawn huma kollha parti mill-proċess demokratiku tal-Parlament Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tkellem ukoll fuq l-importanza li l-midja nazzjonali tkun indipendenti, hekk kif dan huwa x-xandir tan-nies u mhux tal-partit li qiegħed fil-Gvern. U meta Malta tispiċċa propju high risk fil-pluralizmu tal-midja, kif ħareġ anke mir-rapport dal-aħħar dwar il-pluralizmu tal-medja fl-Unjoni Ewropea, din teddida d-demokrazija fl-aħħar mill-aħħar ma jkollokx propju xelta minn fejn tara iż-żewġ naħat tal-istorja, fl-aħħar mill-aħħar inti tispiċċa meddet anke il-pluralizmu tal-medja f'pajjiżna. Finalment il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed illi wara l-konferma ta' nhar l-Erbgħa ix-xogħol se jkun aktar b'saħħtu minn qabel biex il-partit ikun aktar miftuħ, dixxiplinat u maqut. Teknikament għandna 5 snin. Allura għandna qisu maratona. Għandna żmien favorina, għandna l-ħin nippreparaw, nevalwaw, nippreparaw ruħna, nġeddu ruħna, insaħħu l-policy making tagħna, nsaħħu il-kandidati u d-deputati li għandna fil-Parlament, irrawmu deputati b'saħħithom teknikament u politikament, ikon iktar kuntatt man-nies, ikonna strutturi aktar organizzati fil-partit u għalhekk għandna opportunità illi test elettorali li jmiss li huwa madwar 3 snin oħra, fil-elezzjoni tal-Ewropa u tal-Kunsilli, aħna nkunu f'pożizzjoni iktar b'saħħitha miqgħad qabel għaliex għandna iż-żmien li nippreparaw.
Intant nhar l-erba se jilħaq il-qofol tiegħu il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bil-konferma ta' Alex Borg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista.